Islim ħbibtijaj u natukom merħba għal edizzjoni oħra sajfija u speċjali tal-programm FLiving Show. Mistiedna live waqt il-programm tagħna tal-lum il-ħamis 30 jum mix-xar ta' Awwissu sena 2018, Paul Galea. Flimkien ma' Paul Galea l-lum se nitlu aktar fil-dettall dwar it-twelid tal-ferrovija f'pajjiżna. Eċiren ta' sninilu it-traġett bej lokalità għall-oħra, apparti illi dak iż-żmien kien jintuża ħafna il-karozzini jew inkella xi mezz ieħor ta' trasport, kien popolar immens it-traġett permezz tal-ferrovija. X'kienet ir-raġuni illi ma baqgħax topera din l-imbirka ferrovija? Minħabba illi llum qed jiġi propost illi jkollna xi ħaġa simili għas-snin illi ġejjin. L-ewwel mistiedna llum huwa l-kollega u ħabib kbir tiegħi Paul Galea. Mhux rajt ħafna fl-introduzzjoni għaliex preparajt propju dan is-servizz. Sajf pożittiv ma' FLiving Channel fejn inkomplu nissaħħu u nikbru flimkien. Paul Galea, isem sinonimu ma' xandir f'Malta. Ħadem u produċa diversi programmi, dokumentari u deriġa diversi xandiriet diretti televizivi. Għal snin twal kien jitqabbad mill-istat innifsu biex jagħmel coverage ta' kull attività u żjara statali. Paul tista' tgħid illi qatt taħajtu involut fix-xandir u sallum il-ġurnata għadu jagħti l-kontribut tiegħu. Għallem u ħeġġeġ ħafna żgħażagħ illi llum huma adulti biex jidħlu fil-qasam tax-xandir f'pajjiżna. Ħadem ma' diversi preżentaturi u atturi popolari f'pajjiżna. Iżda Paul apparti l-imħabba li għandu lejn ix-xandir, għandu passjoni u delizzju li għal ħafna snin studja u speċjalizza fuqu. Dan huwa fuq il-ferroviji, it-trejn, il-vapur tal-art. Il-ħolma ta' Paul kienet illi xi darba f'xi lokalità f'Malta ikun hemm post fejn ifakkar dan it-traġett bil-vagun. Il-ferrovija f'Malta kienet waħda mill-modi kif dak iż-żmien il-poplu kien jivvjaġġa apparti il-karozzini. Illum il-ġurnata nistgħu ngħidu illi din il-ħolma bdiet issir realtà għal Paul Galea għaliex propju ftit tal-jimilu fil-ġnien hekk imsejjaħ l-istazzjon fil-lokalità ta' Birkirkara irritorna lura il-vagun imma din id-darba minn imkisser żdingat u abbandunat reġa' twielet mill-ġdid. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm FLiving Show, Paul Galea. Galea, merħba u grazzi illi aċċettajt l-istedina tiegħi, ħabib. Grazzi u onorat l-istedinni fil-programm FLiving Show. Thank you, Paulie. Din id-darba minn flok wara l-kwinti. Ekku. U ddim il-kamerġi. Fuq din u maġembek. Thank you, Galea. M'għandix għalfejn ngħidu ħafna ma' Paul huwa persuna illi ta' ħajtu nistgħu ngħidu għax xandir f'Malta, kif smajna u rajna għallem il-ħafna nies. Qasam l-esperjenzi tiegħu ma' ħafna u ħafna preżentaturi, atturi, nies involuti fil-qasam tax-xandir. Però wkoll ta' semu ħafna biex isem Malta dejjem jitla' fil-quċċata. U llum xtaqna li apparti li nitkellmu wkoll aktar tard naqra fuq ix-xandir għax ma jistax ikun ma nitkellmux ma' Paul fuq dan, però llum xtaqna wkoll niffukaw fuq xi ħaġa li għal Paul hija ħolma illi kellum u llum dit is-seħħ realtà. Paul, id-delizzju jien ngħidlek li llum assistan se jaħlu delizzju għalik, għaliex fejn jidħol informazzjoni fuq it-traġett ta' żmien ilu f'pajjiżna inti studjuż, intiż, għamilt riċerkatur. Għadiri, apparti li hija passjoni u delizzju, imma llum il-ġurnata jekk xi ħadd ikun jixtieq jistaqsi xi ħaġa fuq dan is-suġġett,
ħafna huma dawk li jirreferu għal Pol Galea. Iddi l-passjoni minn fejn ġiet, ħanibdew minn hekk. Mela, ħanibdew minn hawn. Karl, fiżni fis-snin 80 fil-bidu tas-snin 80. Jiena kont nifforma parti minn organizzazzjoni illi konna ntellgħu modelli, xogħol ta' modelli, aeroplani, karozzi, vapuri, figurines, armored vehicles. U magni, saħan sitra anki magni ta' inġinerija miniatures jaħdmu. U konna ntellawhom il-model engineer exhibition. Sena minna waqt li għad hemmhekk fil-bidu tal-80s qalu li għandek telefonata. Dak iż-żmien ma kenniex il-mobiles bħallum. Inżilt ir-reception kont qiegħed Wembley Conference Center ħdej Wembley Stadium. Waqt il-Model Engineer Exhibition. Dan qegħdin ngħidu Londra. Londra l-Ingilterra. L-Ingilterra. Unżilt, rispondejt it-telefon, yes, għalli, is that Mr. Galea? Għatlu, yes, my name is Paul. Oh, Rigby here, għalli. Aħna peress li jiena kelli x'naqsam ħafna mas-servizz Ingliżi. Tant kemm kunna nafu nies, imma ħafna minnhom aħna first name basis konna. Kieku għalli pereżempju John Myers, all right, taf minnu. Darigbi. Għalli, I would like to meet you. Are you going to be available tomorrow or the day after? Għattu, yes, I'm here for the duration of the exhibition. To make a long story short, dan aġi u tfaċċa. In the meantime, imbdejt insaqsi. Darigbi, darigbi. U kien hemm wieħed. Gejti kien bniedem ma' security. Dana kien staċċjonat soldat Malta. Kif ra l-istent tagħna ta' Malta ġie jiġri fuqi u kellimna u meħbit magħna. Qatlu smatlu taf xi ħadd inti. Qatlu Rigby. My God, Paul qalli. That must be the man who wrote the book, The Malta Railway. U waqaft. Anyway, ġieda, intqajna tkellimna, introduċa ruħu, sirt nafli huwa ex-brigadier fl-Armata Angliża, ġifieri mhux ċajta, qed nitkellmu, uffiċjal Oli. Hawn Malta l-Armata tagħna. Fidej brigadier. Li minn hawnhekk insellem lill-brigadier. Il-brigadier lill-Jeffrey għax ħabib tagħna wkoll. Jiġifieri u ħadni nikol miegħu. Morna ġo restaurant, musa nsemmi għal volja post rinomat, ġo Londra, u beda jkellimni fuq din il-ferrovija. U jiena xtaqt l-art tinfetaħ u tiblani. Qed ikellimni fuq pajjiżi, qed ikellimni fuq parti mill-istorja ta' pajjiżi. U int? U jien ħlief li niftakar li kont nidħol il-belt ta' tifel żgħir man-nanna jew mal-mama u kienu jgħidu li hemm isfel għal ħafrilhom itni. Hemm isfel għal St. James Beach. Hemmhekk kienu kien hemm il-ferrovija. Pija xejn. U jiena kont nitfarasi bej il-ħadid hekk biex forsi nara dil-ferrovija. U l-ferrovija ma tfaċċat. Qatt ma tfaċċat. Qatt ma tfaċċat. Sem kont naf. U għatlu għatlu jiddispjaċini, għatlu jiena hekk hekk u hekk mu. Għatlu jogħġbuni l-ferroviji, iva, għatlu għandi anki ferrovija d-dar jiena ta' meta kont tfal, li kien xtralli l-papa meta għamilt il-proġett. U mxejna. Aħna wkoll għandna xi ritratti tal-ferrovija l-antika forsi d-direzzjoni li nistgħu nibdew noħorġuhom ukoll. U eventwalment hekk hu. Dawk huma. Eventwalment, Karl, dana bdejna ġejta Malta, għamilna appuntament li nintaqgħu s-sena ta' wara. Hawnhekk ġejt sibt lil Nikola Zoppardi li għadu minn Blomor, insellimlu minn hawnhekk ġjara anki l-vagun aktar tard nsemmuh. U bdejt nsaqsi lil Nikol u għalla jaħfirlu lil Mikpi Toni Pizani li kienu tnejn min-nies intiżi fuq il-ferrovija. Meta tlajt is-sena ta' wara, Karl, tajt risposta. Tajt tlajt preparat? Tlajt, ippreparat, studjajt, ġbart l-informazzjoni, dik hija r-rotta, Karl,
dik il-graf il-ħamra li qed naraw hija rotta mill-belt sa taħt l-imtarfa. Permetti li waqf ftit la tissemmi hekk. Rotta waħda kien hemm? Waħda. Minn dejjem? Waħda. Kien hemm ippreparat illi testendi lej in-nord u lej is-south. Però qatt ma ġiet implementata u kien hemm anki fil-ħsieb li ssir waħda żgħira għal Għawdex. Din ir-rotta għadha tiżisti sħiħa jew le? Aħna nimxuha kważi kollha kar. Hemm parti minna li titqabes, titqabes x'nut. Li kieku inħarsu li kieku nħarsu lej din ir-rotta illum il-ġurnata. Huwa possibbli li ssir almenu f'din ir-rotta jew llum hemm xifret din ir-rotta? Iva u le, hemm affarijiet żgħar, pereżempju jekk nibdew mit-tunnel tal-belt, min-naħa tal-belt, fi żmien il-gwerra kienu xaru partijiet biex jimblukkaw il-blast tal-bombi. Dinna kienet wafqet qabel il-gwerra? Ejja, żgur. Dinna bdiet fl-1883. Fi żmien ir-Reġina Vittorja u waqfet fi żmien Irre George Hamza, fin 1931. Min kien iffinanzja? Kien iffinanzja l-gvern Ingliż. L-gvern Ingliż. L-ewwel kien hemm kumpanija Rosenbach, illi iffinanzjawha huma bħala kumpanija, fallit, qabel it-turn of the century, fallit laħqet. Mbagħad meta fallit, kien kif kien stipulat anki skont il-leġiżlazzjoni tal-Parlament, dina purament ħada fideħ il-gvern. Il-gvern estenda għaliex kienet tasal sa taħt issa għajja rifet il-mina ta' taħt l-imdina biex jakkomoda iktar u iktar il-residenti li kienem li kienu parti mill-forzi armati Ingliżi u anki l-dawk li kienu jaħdmu l-isptar tal-imtarfa. Tal-imtarfa. Paul, waqt li kienet sejra naħa, kien ikun hemm oħra ġejja naħa l-oħra? Iva, kar. Mhux l-istess waħda u terġa' ddur? Kienu jkunu qed jaħdmu tnejn? It-tnejn. Bl-Ingliż ngħidu simultaneous fl-istess ħin. Tant illi sabiħ tagħhom daw li meta kienu jaslu f'strija, ġobber kirkara kienu jiltaqgħu. Hemmhekk kien hemm siding, allura fuq is-siding kienu jiltaqgħu waħda ma ġemp l-oħra. Najdu platform A u platform B. Eżattament. Platform 2 l-Ingilterra jużawhom dawn il-tnejn. L-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Kellek platform li kien qiegħed in-naħa tal-istazzjon u platform li qiegħed faċċata. U l-mod kif qegħdin naħdmu, Karl, daw jidru daw il-platforms se jkollhom il-parti s-safra biex inti ma taqbis hemmhekk, ma tersaqx hemmhekk, għaliex hemmhekk imbagħad tiġi n-niżla dak li ngħidu l-pit fejn ikun hemm ir-rails, fejn fuqhom timxi l-ferrovija, qed nagħmlu ħafna affarijiet li huma awtentiċi, joħduna lura. X'kienet ir-raġuni li dan il-traġett waqaf? Għax kien mezz ta' trasport u ta' komunikazzjoni dak iż-żminijiet biex jaqgħad bejn lokalità l-oħra. Għaliex it-trasport dak iż-żminijiet kien biss bil-karozzini? Kien jeżistu karozzi? Fil-bidu, fl-1880s, ma kienx hemm karozzi. Sa the turn of the century ma kienx hemm karozzi. Le. Jekk titmux imkien, jew bil-pass ta' San Franġisk, jew bil-bima. Bil-bima, karozzi. Jew bil-bima, karozzi. Jew karozza għaw, jew karozzella x'kien hemm. Daw l-affarijiet. Jew karrettu. Jew karrettu. Però, li ġara kien dan. Dan ta' tabbija kienu jimnaf minn naħa ta' fuq għannaħa tispel ta' Malta. Iva. Kollox bil-bejjem. Bil-bejjem, Karl. Kollox anki mix-xatt, minn fuq il-vapur, jitnizlu, jitabbu fuq il-bejjem u jmorru fej għandhom jmorru. Li kien hemm, Karl, meta din spiċċat fin 1931, għalu għax il-karozzi għax iktar vijabbli, veru, kollha minnhom daw kien. Però għalkemm kien minnu, Karl, kien hemm min kien jaqbillu illi jimporta l-karozzi, jimporta t-trakkijiet, jimporta l-basis. Li waffqet għax kien hemm aġenda? Jiena ngħid kien hemm aġenda. Fil-bidu kien hemm mixju importanti illi kienet naqra għalja, ma kienx jista' jirkiba kulħadd. Il-prezz tagħha
Kinoli għadda kinoli. Pero ħna Maltin, Karl, dana kien il-gvern Ingliż, ħafna Maltin kienu jitilaw, kienem parti minn soċjetà ta' third class u tmur tivvjaġġa first class, fostom kienem wieħed li kien ex-ministru tal-edukazzjoni. Naħseb aħjar ma nsemmix minnu partikolari għax ma nagħmlux ġid affarijiet li għaddew. Ġifieri qed nitkellmu dak iż-żminijiet. Kellek il-konduttura li kienu Maltin, allora hekk dak forsi ħabib tiegħu forsi ma għatalux it-ticket, hekk kien hemm xi tfal ta' parsi marhomx u baqgħaddej. Dal-affarijiet, Karl, aħna pajjiż żgħir, kulħadd jaf il-kulħadd, inħallek taħseb dak iż-żmien kien hemm il-faqar. Kien hemm il-faqar. U l-mentalità kienet differenti. Totalment. Ħafna. Per eżempju, il-gvern Ingliż qatt ma qal isma dina rrida jien biex nagħti servizz il-militar, lill-militar Ingliż. Hemmhekk inti tara pereżempju il-carriages li kienu jsejħulhom tal-ħaddiema, workmen's carriages. Titla' mill-ġenb miftuħ, l-għandu twieqi, l-għandu bibien, jitla' soldat jista' jitla' bil-backpack kollox. Biex għax huma rridu li jkunu jistgħu t-truppi jitellgħu minn naħa ta' isfel, għan-naħa ta' fuq. Il-defense line tan-naħa ta' fuq kienet bin ġemma. Il-Victoria Lines. Allura huma rridu ċerta effiċjenza jekk għala xi ħaġa biex jiddefendu hemm. U l-ferrovija kienet isservi għalhekk. Però mbagħad ovvjament il-ferrovija kif qed ngħidu eventwalment sfortunatament wafqet. Il-vaguni il-ferrovija nifisam, x'kien sar minnhom daw? Magni kien 10. 10 magni. Meta tajt magna l-biċċa ta' quddiem? Il-biċċa ta' quddiem. Fejn għandek il-boiler? Ġibinna wil dik ta' quddiem biex niftehmu eh. Fejn għandek il-boiler? Taħdem. Dik kienet taħdem bl-istim. Din hija. X'jiġifieri bl-istim? Bl-istim jiġifieri, inti dik kienet tieħu. Dik u xejn. Ekku, din kienet fit-tankijiet tal-ġnub. Kellek l-ilma. Fuq il-xkaffa ta' wara kellek il-faħam. Quddiem dak ir-romblu twil, dak huwa l-boiler. Dina jitfa il-faħam, ikebbes in-nar, isaħħan l-ilma. Kien ikun hemm xi ħadd jagħmel dak. Iżgur kien ikollok inġinier u kien ikollok il-fireman. Matul it-triq kien jisir hekk? Iva, żgur it-triq kollha. Wadu kif fil-film żlan tinkin bil-pala u jitfa? Jitfala l-faħam. U dina malli l-istim għaw malli l-ilma jisħon, isir steam, dak l-istim iħaddem il-pistons tal-ġnub, hemmhekk fir-ritratt qegħdin naraw qudiem net kemm kien minnejla, iva, dik il-piston iddawar ir-roti. Dik is-sistema tagħha. Biċċa inġinerija ta' veru di. Użgur li biċċa inġinerija. Minn kellu dak il-ħsieb, vuol diri. Barra minn Malta, it-trains kienu wkoll fil-bidu tagħhom dawk il-perjodu jew kien hawn trains qabel ukoll? Kien hawn qabel ċal. Karl, sorry. Karl kien hawn qabel, però aħna u Malta l-ferrovija tagħna waslet meta l-underground ġo Londra li kien jaħdem l-istess sistema kien ilu 25 sena. Diġà. Iva, u d-disinni. L-underground ila fuq minn 120 sena? Skur, l-underground ila kważi 150 years. 150 sena, u għahna għadna l-Ingilterra, Londra, ilu 150 sena, u għahna għadna niddiskutu jekk namlux dan il-messa trasport f'pajjiżna, l-għura f'dan il-kas. Ekku, dikija. 150 sena l-għura. Dinija, il-number 3 engine, daw kienna tlieta bħalhom, Karl. Daw kienna tliet magni. Arom għandha t-tank dik il-ħaġa kwadra. Dik fej iġġor l-ilma. Għaliex x'iex kellna aktar minn waħda riserva? Għaliex l-ewwel bdew bi tlieta. U tlieta raw li waħda minnhom spiċċata l-spare parts. Hekk. Però mbagħad beda jiżdied ix-xogħol, difatti anke ir-rails kellhom jibluhom. L-ewwel kellna rails illi jifirħu 32 libra kull jarda. Għax dawk hekk jitqiesu. U mbagħad inbidlu. Ir-rails ta' taħt. Ir-rails ta' taħt li jimxu fuqhom. U mbagħad ġew 45 libra bidlu r-rotta kollha. U mbagħad meta ġew il-magni. Sar investiment. Kienet isir investiment. Meta saru l-Bayer Peacock, meta nġabu l-Bayer Peacock, ġabu erba' magni kbar ta' veru, sbieħ immens u effiċjenti, allora mbagħad ġew 60
60 libri għal kull jarda. Il-mistoqsija tiegħi, fadlilna xi ħaġa minn dawk apparti l-vagun illi ħanitkellmu fuq u dal-waqtu ġabdejna narraw kelli ġi restawrat. Għattini darba jek nisser zbalu, kol istess wieħed, sa nitkellmu wkoll, fadal xi ħaġa jew le. Fadal dawn li semmejna ta' quddiem imkien ma jeżistux. Ma fadal xejn. Dawn kien kollox intefa l-Ħamrul, l-istazzjon tal-Ħamrul, fejn hemm l-scouts illum u fejn hemm anki fejn kien hemm il-workshops lilhom. Għamiltu find out intom biex taraw hekk m'hemm xi mkien. Li għandna ritratti u l-modelli li nagħmlu aħna. Però ftit ta' żminilu xi sena fuqhom. Saret mudell tal-kartun full size, full scale. Aħlqaw Malta? Iva. Għamlu wieħed rabti li joqgħod ġolim tarfa. Dana l-iskop kien li anki jidħol għal Guinness Book of Records. Mal-Guinness Book of Records is-soltu naħseb illi jew ma femux l-affarijiet, però sabu li huwa naqra qasir, min jaf forsi l-quddiem inħajru lil Stephen Bonello biex jagħmel il-vagun ukoll. U meta nkejrulhom il-vagun bil-magna tal-ferrovija kollox, u mbagħad żgur. Għal jista' jkun, m'hemmx ċans illi forsi vera illi nagħmlu għalmenu replika ta' dan il-modell hemm xi ħsieb. Hemm ħsieb, Karl. Inti lili taqra li ħafna moħħi. Però qabel ma nagħmlu replika, jiena għandi tama. Jiena waslet l-informazzjoni illi x'imkien ġol l-Ingilterra fi kollezzjoni privata hemm magna minn ta' Malta. Di marret hemm vol dir. Iva. U jiena qed nipprepara, ħa nippreparaw li jkollna l-affarijiet tagħna our house in order. Għaliex imbagħad jekk di qiegħda fil-kollezzjoni ta' Karl, jien nipprova nkellem il-Karl. U ngħidlek, Karl, aħna minna dan Malta, islifinna teqpa tiegħek, islifinna ftit żmien, islifinna permanenti u teqpa tiegħek. Jien nemmen li bil-kelma t-tajba tasal jekk dejjem qiegħda hemmhekk. Jekk le, minn hawnhekk qed nagħmel dikjarazzjoni li jien bħal ma qtajtx qalbi meta jien għedt lill-Brigadier Rigby l-aħħar li ntqajt miegħu għax imbagħad ftit xhur wara miet. Da talabni kien għalli I want you to promise me something. Jagħtlu it depends. Għalli I want you to promise me that you will look after all the remains of the Malta Railway. U jiena dort fuq u għedtlu Brigadier, I promise you to do my best. U bajt ma qtajtx qalbi. Illum niddikjara hawnhekk jiena illi jekk aħna ma naslux biex insibu din il-magna jew din ma teżistix b'xi mod inġibu fondi biex nagħmlu replika. Mela, hawnhekk qegħdin naraw illi dan il-vagun reġa ġi lura. Ovvjament dan kien fi stat diżastruż fil-ġnien tal-istazzjon f'Birkirkara. Lura fi snin 80 l-ex ministru Joe De Bonogrek kien ħa inizjattiva dak iż-żmien biex kolleġin inti. 1983, Karl. Biex dan l-imbierek jiġi rinnovat. Eżatt. Kien ħaduh f'post partikolari. Ara, dana kien biex Zabbuġa. Nsellem il-memorja ta' tabib Blamato u l-familjari tiegħu. Dana kien jintuża dak kellu tennis court. Illum din il-villa hija villa rinomata ġobber Zabbuġa quddiem mużew partikolari li hemm biex Zabbuġa Ardalam, fejn il-kejf ta' Ardalam, u dan mar u talabulu. U naturalment l-istil li nsellimlu minn hawnhekk tal-Ministru Joe De Bonogrek, l-ex-Ministru Joe De Bonogrek, ma tantx tgħidlu le malajr. Dan għalija, ħan irranġaħ. Għaliex terġa' mal-kumplament, dana kellu n-nannu tiegħu, il-papa tiegħu,
etni ħad mu mal-ferrovija, mda biċċa minnu. Uħan inizjattiva, insomma, uġi rinnovat dal-imbirek. Uġo, ħalli najdu, ġi rinnovat, Karl. Tal-li ju? Bil-mod kif kienu jafu dak iż-żmien, Karl. Dak iż-żmien ma kellhomx it-teknoloġija u l-avvanzi tal-lum. Però bata da żmien u dan. Ħadu bil-kirkara. Ħadu bil-kirkara. Ġi quddiem l-istazzjon, preċiż ferġajna għamilni aħna. Mbagħad peress li hemmhekk il-Kunsill Lokali użah bħala post għalih, bħala offiċini għalih, neħħu u tresa fil-ġemm. Però bej bl-elementi, Karl, bej bil-vandali, għaliex dal-aħħar snin kien hemm ammont ta' vandali. Għandi ritratt jiena, Wilfred, batlek ritratt partikolari tal-vagun kif kien imkisser minn ġewwa. L-jekka ta' da, żgur ma sar xejn bl-element, imma vandaliżmu assolut. B'xi mod jew ieħor forsi hemmu dakhom. Ara. Hemmhekk dar ritratt kien għadu sew ta'. Ġiġifieri. Meta tara dar ritratt, dak kien kollu sfrundat, ħġieġ ma jeżistux, twieq imfarkin, il-qiegħ tiegħu. Qas issa tidħol għax tiġi fuq il-ħamrija. Meta inti rajtu dal-vagun, għadda kif ħa nista' nerġa' nġibu? Karl, meta jien niffilmjajt id-dokumentarju, kien għadu fi stat relativament tajjeb. Però ma żmien jiġa leġa spiċċa. Jien għamilt id-dokumentarju fit 2010, fl-2010. Kellu ġemp mifquħ u kollox, ara issa kif inhu minn ġewwa. Jekk ara qed isir ix-xogħol hawnhekk kollu. Fejn inħadem ix-xogħol kollu? Ix-xogħol inħadem ħalt għaxin, inħadem għand Renald Bezzina, u kien hemm anke min jgħinu, fil-fatt għandna ġiex messaġġi. Nistgħu nisimgħu il-messaġġ, hemm messaġġ ta' Paolo Marchetti li huwa Taljan li nġiebha Malta biex jgħin biex jinħadem fir-restawr. Attualment. Paul, il-maġġoranza saret ġdida jew inkella nżamm kemm jista' jkun? Le, nżamm kemm jista' jkun. Tritek jogħbok, nistgħu narawx għal Paolo. U xismu, mbagħad narawx għal Renald Osra ta'. Fidejk sur direttur, fidejk. Mela, prima di tutto mi presento, sono Paolo Marchetti, sono onorato di essere qui a fare parte del restauro del treno e principalmente devo ringraziare Renald Bezzina, che è il mio socio sodale, per cui ho avuto l'opportunità di venire qui a Malta a fare un restauro così importante. Devo dire che è stata veramente un'opera molto interessante per via della falegnameria estremamente complessa e per la prima volta diciamo che abbiamo potuto sviscerare tutto quello che è riguardante un manufatto della fine dell'Ottocento così importante e devo dire di essere molto contento, onorato e felice. Vengo da Pavia, vicino a Milano, sono italiano ovviamente, e anche se sono uno straniero mi sono trovato a casa in questo splendido paese e devo dire che è veramente un grande piacere far parte di questa equipe, per cui spero che il lavoro che abbiamo fatto contribuisca a rendere onore a tutto quello che riguarda la storia di questo splendido paese. Kemm kellna minn dawn it-tip ta' vagoni hekk? 33. Mhux kollha l-istess. Mhux kollha l-istess. Għax kellek first class, second class u third class. Ħodi minn 33. Da biss. Li kien ġara Karl, daw kienu nbiegħu ħafna minnhom. Biex intużaw bħala boat houses. Kemm huma u kemm it-tram. Aħna kellna tram. Żgur, kellna tram. It-tram beda fil-1905. U waqaf qabel il-ferrovija 15-il xar, fil-1929, waqaf il-tram, falla. Il-tram kien sar żball, Karl, għaliex per eżempju rotta minnhom kienet. Titlaq mill-belt, bħalma titlaq il-ferrovija, waħda titlaq minn St. James, l-oħra titlaq minn il-pjazza ta' Tritone. Aħna konna nirreferu għalih bħala Puterjan. Puterjan. Mela, il-ferrovija taddi għal-Birkir Karaw titla Rabat. U rotta minn ta' tram, taddi minn Hamrun, titla minn Santa Venera, u Flerderi, u tiġi Birkir Kara, u tiqaf barra il-ġnien fej kien hemm it-terminus ta' Birkir Kara tal-Basis. Għax iżbal kien?
għax għandek l-istess mezz ta' trasport. Għat jimxi fuq l-istess rotta. Ġifi, ara. Il-pjaniet ma kienux daqshekk tajbin għal dak iż-żminijiet. Ma naħsibx li kienu daqshekk tajbin, Karl. Per eżempju, kien hemm rotta oħra tat-tram li kienet mill-Belt, minn Putirjan, tinżel, għandha mill-Marsa tinżel Bormla. Ġifieri, kienet tagħmel sens ħabba n-nies li kienu jaħdmu dry docks u dal-affarijiet, kienet taddim ir-raħal ġdid, mill-pjazza tar-raħal ġdid. Paul, ħadtuħħal tarxien. Ix-xogħol sar kollu kemm mhu mill-Malti. Iva. Titnaraw il-klib ta' Renald, ħallimbagħad immorru naraw it-trasportatura. Ekku, ekku, għaliex hekk xtaqt inuri. Renald kien it-trasport tagħha biex reġgħu tmarret lura f'Birk il-Kara. Renald huwa Malti, kien il-mastermind tax-xogħol kollu tar-restawr li sar. Anke biex ġie trasportat minn Birk il-Kara għal ħaltaxin u minn ħaltaxin lura biex tpoġġa f'postu. Ħa naraw dan il-filmat l-ewwel. Jena Renald Bezzina, għalissa jgħet il-restauratur li jgħet nuħsib il-restaur tal-vagun l-antik ta' instanzi ta' Birk il-Kara, jgħon kella fil-fkim magħruf il-vapur tal-art. Jena minħal tarxin, pratikament li nagħmel daxxol għal dal-ħal snin, proġetti fuq proġetti kbar ta' dan il-livell. U sibna ruħna nagħmlu dan il-vagun. Waħdi hemm iktar hemm kollegi oħrajn li flimkien ma xogħol flimkien ħriġna dan il-prodott finali tar-restawr tal-vagun, il-vapur tal-art. Ix-xogħol kien wieħed estiv ħafna u tajna ħafna ħin. Sewwa tgħid li kieku ma tkunx il-passjoni, ma tarax il-passjoni quddiemek, ma naħsibx li tasal biex tagħmel xi ħaġa manufatt bħal dan. Għalija huwa nur kbir ħafna. Hija naħseb l-ikbar ħaġa li jiena nista' ngħid illi rrestawrajt s'issa minn kemm jien naħdem. Ix-xogħol estiv li kien fih kien bellezza u nista' ngħid illi ma ddejjaqx naħdem minuta fuq dan il-vagun. Tallimt ħafna minn fuqu. U din l-esperjenza ovvjament sa twassalni għal iktar oġġetti l qoddim biex naslu dejjem nitilgħu dik il-quċċata u dejjem dak il-passjoni li għandi li nħobbex jien nikkonserva insalva dak li huwa distrutt jew in-nies jgħidu lek daħ ma jistax ma jissewwix u soddisfazzjoni li tgħid isma' dan li laqgħu li ma jissewwix. Jien ngħidlek le nsewwih. Soddisfazzjoni huwa li minn oġġett mfarrak u li ma jinġabarx, illum il-ġurnata nistgħu ngawduh. Ekki kolli nagħmel appell lill-pubbliku, ovvjament, nibżgħu għalih, għaliex dana għex għal 140 sena, il-mod u l-affarijiet li ħdimna fuq jista' jgħix għal dejjem jekk aħna nieħdu ħsiebu. Nikkurawh, ġifi jkun nattuħol u ma nħallux li jerġa' jasal għal dak l-istat li kien fih. Hawnhekk ovvjament nixtieq ningrazzja l-Konsill Lokali ta' Birk il-Kara ta' din l-esperjenza u l-opportunità. Is-sindku Sinjura Joven De Bono Grek, kif ukoll il-Malta Railway Foundation, speċjalment il-Paul Galea. Paul kien dejjem magħna, meta kellna bżonnu ċempintilu u qdiena u l-riċerka u l-informazzjoni li tagħna kienu utli biex flimkien stajna waslu dan il-prodott. Nispera li bħala poplu Malti nkunu kburin u nozzuh għal żminijiet li ġejjin. Kien hemm affarijiet, l-ewwel ħaġa ngħidu lu proset għax-xogħol li jagħmel, però kien hemm affarijiet li ġew bejħaltej. Isma din dritta kienet din kienet mawġaw kien hawn xi ħaġa u talbu l-għajnuna tiegħek. Iva ħafna. L-ewwel jiena bħal għall-Renald kont inkun magħhom ħafna ħin. Mhux kont immur nagħmel tal-pulizija ta' magħhom, imma kont immur biex nitgħallem, Karl. Għaliex meta mir-riċerka fuq il-karta għalli qed tara, pereżempju, da' vagun m'għandux vit wieħed. Ċe musmar wieħed. Bil-minċotti. Bil-minċotti u il-ġmir ta' xogħol. Tallimna ħafna affarijiet li ma konniex nafu u barra minn hekk anke korrispondejna mal-Ingilterra, korrispondejna mal-New Zealand biex ġibna iktar informazzjoni. Għaliex New Zealand kellhom ferrovija bħal tagħna eżatti.
bil-vaguni bħaltana Isle of Man. Ma dawna l-istess kellhom. Danna la kemm għamiltu intom kuntatti riċerka bodi. Għax forsi telespettaturi għedin jara u għija din mux bieċa kamra, bieċa gabbana, jow sejħa li trid. Ir-riċerka tijaj, jgħam minn 1980 għaddejja. Mix ċajta. U tinsiex, dak iż-żmien u Malta jiena kont, fejt mur apparti Nikol, walla jaffirlu Tony Pezzani, ħafna minnir, u għajja bil-ferrovija biex ġej. Paul, leċitament l-ħassej dal-ħin meta rajta tirkeb il-vagun wara da xogħol kollu fuq it-trak biex tmullura f'posta. Ħolma qed isseħħ. Ħolma qed isseħħ. Karl, jien dejjem ktibt dan qegħdin fit-triq fil-vjaġġ qed niffilmjaw għax konna niffilmjaw ħafna. Daw qed niffilmjaw minn ġo karozza. U fil-fatt meta naslu meta wasalna Birkirkara nirringrazzja anki lil Jurgen it-tifel tiegħek, issa naraw xi shots tiegħu wkoll. Li ġib id-drom hemmhekk għandna shots partikolari sbieħ immens. Aw reġa' il-vagun jivvjaġġa fit-toroq Maltin. Toqgħod tgħid? Vera? Wara waqfa ta' 87 sena. 87 years ila wieqfa, din is-sena qed niċċelebraw il-135 anniversarju minn meta bdiet t-opera. X'tib ta' appoġġ mill-istat mill-kunsill lokali għajdina daqsxejn. Karl, il-kunsill lokali hawnhekk m'għandix il-sien biex infaħħarhom. Mhux ta' Birkirkara biss, ta' anki l-oħrajn li naħdmu ħafna magħhom, però qed nitkellmu fuq Birkirkara. Kunsill Sibt l-appoġġ, impeccabli. Ma daqshekk, sibt l-appoġġ. Ġowen, jien mhux se ngħidu lax-Sinjura Ġowen ħbieb li hija sindku insistiet dan għamilna lill-pajjiż mhux lilna ta' lill-pajjiż lill-Maltin għamilna 55,000 euros. 55,000. 42,000 minnhom ħariġhom il-gvern biex isir ir-restawr, il-kumplament ħariġhom il-kunsill lokali biex sar ir-restawr ta' dan il-vagun. Ġowen ħadmet ħafna biex jiġu daw il-flus. Irrid insellem u nirringrazzja anki lil Nil, is-segretarju eżekuttiv tal-Kunsill. Kull membru, kull bniedem, kull kunsillier li hemm, kull impjegat u impjegata, kollha tawna l-appoġġ. Alla ħares ma kienx hekk, Karl, għaliex li kieku ma wasalniex. Paul, il-vagun issa lura f'postu, x'qed isir biex. Ara xi ġmiel, Karl. Ara xi ġmiel. Ara xi ġmiel. Ara l-Knisja li tant tidher anki f'ritratti antiki, anki mar-railway stess. X'qed isir biex jiġi issa protett, Paul. Dal-vagun. Dwa kif inhi, ħanerġgħu nitfaq fil-ġnien biex niftehmu. Huwa ġnien li huwa pubbliku. Ħajkun hemm security, ħajkun hemm sigurtà għalih. Għax hija ħasra. Mhux ħasra għaliex ġi restawrat u nfaqna l-flus, imma hija ħasra li nerġgħu naraw jiddeteriora ruħu. Karl, l-importanti huwa dan. Aħna l-ewwel imbarkajna fuq pjan ta' creating awareness, noħolqu il-kuxjenza li din hija xi ħaġa tal-istorja tagħna. Issa spiċċat dik, issa kulħadd huwa konxju, allura issa hija l-edukazzjoni. L-edukazzjoni qed nippruvaw nedukaw l-tfal, il-qudiem inġibu anki t-tfal jarawh anki fl-istazzjon, però fl-istess ħin irridu nagħmlulu shelter illi jilqa' mill-elementi. Huwa shelter kontra l-elementi. Ara xogħol Jurgen dak xi ġmiel. Xogħol sabiħ hu ovvjament. Għax ma ninġibux jingħu tifel tiegħek. Paul, sa l-istruttura tal-ħadim fejn jitpoġġa? Issa. Għaliex? Għaliex m'għandniex ir-roti tiegħu. Imma ħajkonna? Nisperaw li iva. Ħansibuhom, ħanagħmluhom mill-ġdid? Ara Karl, ħanajt xi ħaġa. Fil-baħar, fil-baħar, hemm sett roti. Vera? Anzi ġi s-settijiet, tnejta qudiem u tnejta wara bix-xaft. 99% għalkemm ikunu jaqblu imma mhumiex tiegħu, għaliex aħna kellna ferrovija mal-breakwater. Biex inbena l-breakwater, innaħa tar-rikażli. Iva. 99.5%
u mata waħda mill-vaguni li kienu jġorru l-affarijiet fuqha. Però tal-istess perjodu? Tal-istess perjodu. Aħna fil-baħar daw? Aħna u fil-bidu jinsellimt ukoll lill-brigadier. Barra l-brigadier li kbi Alla jaħfirlu semmilt il-brigadier Jeffrey. Għax ma l-brigadier Jeffrey forsi nkunu nistgħu naslu fiftejn li blajnuna tal-Armed Forces ta' Malta. Tal-Forzi Armati. Tal-Forzi Armati. Inkunu nistgħu daw, intallawhom. Jekk ma jkunux tajbin għalhom. Qegħdin imma daw. Qegħdin. Jekk ma nkunux nistgħu intallaw nagħmluhom f'posthom taħt il-vagun biex jiġu parti mill-undercarriage, għalli għax ikunu l-mużew. Imma jekk le, nġibu mill-Ingilterra. Nibnu fondi u nixtru mill-Ingilterra. Il-fondi kemm taħseb li jkunu daw voli jek bej wieħed u ieħor ma nafx jew diffiċli biex taħseb. Laqwa font li jrid ikollok huwa l-ilsin Hello Malti. L-ilsin Hello Malti. Il-flus huma xi ħaġa sekondarja kważi. Sekondarja. L-ewwel trid tipperswadi l dak li jkun li għajdek iva. Għax imbagħad il-prezz tgħidlu ma jiena daw għandita, daw naffordjaw, daw nistgħu. Dik hija xi ħaġa jiena ma naqtax qalbi mill-flus. L-intenzjoni. Nikol, semmejnieh fil-bidu. Nsellmu lum minn hawnhekk. Ferħan ġiera l-vogħu. L-intenzjoni globali li hemmhekk l-istazzjon jiġi ta' attrazzjoni anke turistika, vuol dire ħajkun hemm xi tip ta' informazzjoni. Jien darba smajtek tgħidli, korreġini għax għandna nitkellem għalkemm Paul huwa kollega hawnhekk fl-istazzjon tagħna, ġieli nitkellmu ftit imma bis-serqa. Għax kulħadd ikollu l-impenji tiegħu. Qatt li tixtieq li tagħmel kamra partikolari hemmhekk fejn daqs li kieku qed tiffunzjoni dak iż-żminijiet kif kien ikun hemm il-persuna li jaqta l-biljetti jew is-security x'kien dak iż-żminijiet. Xi ħsibijiet hemm ħanamlu. Il-mużew bħala mużew jien nixtieq li fih nagħmlu booking office regolari. Għax inti biex tidħol mużew trid il-biljett. Ekku. Mela trid tixtri l-biljett. Ekku. Mhux se ntellgħu fil-ferrovija issa. Il-ħsieb hu li jsir mużew hemmhekk. Iva żgur. Il-binja. Għadna kemm flimkien mal-kunsill lokali ta' ħattart irnexxinna nġibu l-fondi bis-saħħa anki ta' ġovan mill-RDF biex aħna nistgħu nagħmlu dan il-mużew. Għandna pjanijiet għaddejjin qed nippreparaw anki biex joħorġu tenders. Pereżempju tlabnihom, isma' għax waħda mill-affarijiet li konna tlabna flus biex nagħmlu replika tal-vagun. Issa rajna illi dal-vagun iktar importanti li l-flok nagħmlu replika tiegħu li dan is-salvagwardjaw biex shelter. U dawk il-flus flok nofquhom fil-vagun nofquhom biex nagħmlu shelter tal-ħġieġ li jilqa' mill-elementi, jilqa' kontra l-vandaliżmu biex kemm jista' jkun nippreservawh. Dan huwa s-sabiħ qed insibu appoġġ u nixtieq anki nirringrazzja lill-ġirien tal-istazzjon ta' Birkirkara. Il-ġirien aħna nistidnuhom biex jiġu jaraw x'aħna nagħmlu, ikellmuna, ituna updates ta' x'ikun ġara, hemmhekk għandna CCTV cameras kull imkien. Veru huma prevention. Però jiena m'nħux pjaċir naqbad bniedem Karl u ttieħ f'idej il-pulizija, jiena nħu pjaċir illi ma jkunniex għalfej. Jiena nħu pjaċir li fir-rondi tagħhom il-pulizija u bil-lejl is-security ma jkollux għalfej iwaqqaf il-ħadd mill-ħadd vandalu. Qed nitalmu Karl bil-mod, pereżempju, mill-RDF ġew il-fondi wkoll biex flimkien il-kunsill ta' ħattart nirrestawraw l-embankment ta' wara l-lukanda ewlenija li hemm in-naħa ta' Sant'Anton. Jiġifieri qed insibu bis-saħħa tal-EU, bis-saħħa tal-ħidma tal-kunsilli, il-ħidma tagħna bħala foundation, il-ħidma anki tal-Friends of the Malta Railway, dawn qegħdin naħdmu. Kull vjaġġ tal-vapur tal-ar. Biex nagħtu semna kollu kemm jista' jkun biex it-tfal tagħna ma nċaħduhomx minn dan il-patrimonju Malti. Jiena onestament qed ngħidlek kelli ħafna aktar mistoqsijiet, però
kważi kważi għaddinna il-ħin, Paul, għamna kważi sija fil-kumpanija ta' xulxin, nisim ftit minuti, ħanerġa' nagħmellek l-istedina. Nirringrazzjak. Qed nagħmilha pubblikament u forsi anke wkoll nerġgħu ninaqdu flimkien għat-tieni parti ta' din l-intervista anke forsi l-ġimgħa d-dieħla, jekk huwa dejjem possibbli. Nagħmlu appuntament ta' nhar il-ħamis il-li ġej se ngħidu wkoll lis-segretarja tal-produzzjoni. Għaliex xtaqt li nkompli nitkellem biex nqajmu aktar awareness, sindu l-affarijiet jaffaxxinawni. Karl. U nemmen u konvinti li l-poplu Malti għawċi huwa kburi b'dak kollu li dan il-pajjiż għandu. U għalhekk naħseb li huwa importanti li dawn it-tip ta' programmi ta' sezzjonijiet għandna nkomplu nħeġġuhom. U jiena wkoll ħanagħmellek stedina u ħanagħmellek pubblikament. Ara x'tixtieq ħin. Ara x'tixtieq minna ħatana biex forsi anki wkoll fil-futur qarib. Forsi nħejju programm ta' nofsija darba fil-ġimgħa, għal 13 il-ġimgħa, għal skeda tnejn fuq dal-proġett u anki wkoll fuq it-twelid tal-ferrovija f'Malta. Għaliex? Għax nemmen li għandna nkunu ta' aspirazzjoni anki wkoll għal ġenerazzjoni futura ta' pajjiżna li nibżgħu għal dak li għandna. Ekku, Karl. Ma parti li nirringrazzja, kien nixtieq nuħu l-opportunità biex nirringrazzja mhux lilek personali biss, imma anki producers oħra u diretturi oħra li għandna għalkemm aħna m'għandniex xi ammont ta' nies enormi. Imma aħna anki l-programmi tagħna, programmi bħal xlaqatni, ġejna u tkellimna, programm taħt it-taraxa ġejna kemm il-darba. Jiġifieri, aħna, Karl, li telespettaturi ta' FLiving Channel, żgur ninżommuhom għal-ġurnati regolari. Dan qed naraw bħalissa dan huwa xogħol Michael Desira huma modelli tal-vaguni preċiżi bħal dak li hemm. Fin-nofs għandna vagun illi għandu kaxxa ħamra. Iva. Dik il-kaxxa ħamra dika kienet kaxxa ta' litri. Għax inti kont tista' timposta l-ittra tiegħek mal-vagun tal-ferrovija. Il-laħwa. Iġifi kienet isservi anki servizz postali. Interessanti jo. Aħna, Karl, aħna kallajri ta' xitwa qed naħdmu dokumentarju marbut mas-servizz tal-posta f'Malta, marbut anki mal-mużew postali. U din qed nirreferu għaliha wkoll. Ukoll, proset ħin. Qed nirreferu għalihom ukoll. Qegħdin nippruvaw naqdu kemm jista' jkun affarijiet illi bihom dak li hu nostalġija, dak li hu patrimonju dal-istazzjon. Żgur li jagħti l-informazzjoni kollha ta' x'inhu jsir u dak kollu li kien isir. Mela ħbib tiegħi, ħanagħmlu l-appuntament tagħna biex inkomplu t-tieni parti ta' dan is-suġġett flimkien ma' Paul Galea. Hekk il-bambin irid ukoll il-ġimgħa d-dieħla forsi jkollna ċans indaħlu telefonati għaliex naf illi kien hemm ħafna minnkom illi xtaqtu wkoll illi tkellmuna, tinkwetaw ruhkom xejn b'xi mod jew ieħor indaħlu telefonati. Dawk illi jixtiequ jitkellmu anki forsi għandhom fejn naf jien xi memorji, forsi xi rakkonti x'jgħidu fuq il-ferrovija, nieħdu pjaċir aħna illi nisimgħu il-kummenti tagħkom. Karl, l-aħħar ħaġa ta' veru issa. Dawn nixtieq. Inti għamlok, rikordju daw niprintjaw maħna, għamilom dawk xol minn fuq il-ritratti oriġinali, imma motijin l-effett ta' watercolor painting, xol Edgar, li huwa wieħed mill-membri tal-fondazzjoni, li wieħed mid-diretturi biex ngħidlek ukoll tal-fondazzjoni, li dawk aħna huma ta' Birkirkara, nisperaw li jkollna ġiex kwadri ta' kull stazzjon. Proset ħin. U nixtu għek iżommu bħala tifkira. Iżommu onestament għalix hija xi ħaġa sabiħa mens u napprezza daw l-affarijiet għandek ma tafx kemm. Paul, nirringrazzjak. Thank you, Karl. Illum tkellimna l-iktar u fukajna fuq dal-proġett. Ovvjament, Paul huwa persuna veteran fil-qasam tax-xandir u forsi nżommu dall-appuntament anki għal darba darbtejk li darbit oħra kemm ikun hemm bżonn għaliex naħseb illi għandu ħafna xjati
bħalma dejjem ta' missa wasal iż-żmien illi Paul jibda jirċevi l-ura wkoll. U ringrazzjament tagħkom it-telespettaturi u tal-poplu Malti għawġ li dan ir-raġel hija xi ħaġa li verament nixtiequha minħabba li dejjem ħadem kemm fix-xandir lokali biex dejjem rajna xogħol ta' kwalità, kemm hu personali ħadem ma' nies biex tellaħħom anki f'dan ix-xogħol fil-mezzi tax-xandir u kemm illum il-ġurnata qed jipprova li jerġa' jqajjem interess f'dik ix-xi ħaġa li hija hija ta' preġu kbir għalina li ħafna minna lanqas konna nafu xejn ħlief li verament xi darba kienet tiżisti l-ferrovija f'pajjiżna. Grazzi Paul. Grazzi mill-ġdid. Nintaqgħu m'għandu mhux, ibqgħu magħna ħammorru.